L-eminenza tiegħu il-Kardinal Mario Grech kien dejjem vuċi soda ta' kuraġġ u tama biex jinelbu l-preġudizzji ta' madwarna. Hekk iddeskriva lil Kardinal Mario Grech il-Prim Ministru Roberta Bela li fil-bidu ta' ġimgħa ġdida laqgħu fil-Berġa ta' Kastilja fl-okkażjoni tal-kreazzjoni tiegħu bħala kardinal. Akkumpanjat minn martu Lidja l-Prim Ministru fisser din l-okkażjoni bħala waħda ta' ferħ, għaqda u gburija nazzjonali. Il-Prim Ministru qal li jinsab ċert li l-elementi li sawru lil Mario Grech waqt ix-xogħol pastorali tiegħu bħala isqof fil-komunità se jagħmlu differenza anki bħala kardinal biex il-Knisja Kattolika tersa aktar lejn in-nies u l-familji. Intant tul il-jum il-Kardinal iltaqa' wkoll mal-President ta' Malta George Vella u Martu Mirjam fil-Palazz ta' Sant'Anton fejn tenna l-gburija tiegħu li huwa Malti. Jiena issa ħankun residenti ġewwa Ruma, però ġewwa qalbi ħajkun hemm post għal pajjiżna. Għax jiena grat ħafna għal dak kollu li irċivejt minn dan in-nazzjon. Jien dak li jien għax jiena Malti. Il-President George Vella qal li l-pożizzjoni prestiġjuża ta' Mario Grech fil-ġerarkija tal-Knisja se twassal biex fil-Kardinal Awġi ikompli jispikka l-valur tal-umanità. L-umanità tiegħu u l-umiltà li għandu, apart il-fatt li taf li huwa bniedem li għandu intellett qawwi ħafna u rieħ anki issa meta tkellem f'isem il-Kardinali l-oħra quddiem il-Papa fil-viżjoni li għandu kif jista' ifettaħ id-dialogu fil-Knisja Kattolika. Il-President żied jirrimarka l-kwalitajiet ta' kompassjoni, intelligenza u determinazzjoni li dejjem spikkaw f'kull funzjoni u rwol illi qiegħda il-Kardinal Mario Grech. Jiena kardinalis imma l-ewwel jiena Mammed. U l-mamudija tiegħi rċevejta propju fiħdan dan il-poplu. U minn qalbi nawgura illi dan ikun patrimonju illi jibqa' jgħaddi għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. Il-Kardinal Mario Grech iltaqa' wkoll mal-Ispeaker tal-Kamra tar Rappreżentanti Angelo Farrugia.